Tefa ġebla l-bot mill-Junior College fl-Imsida beda xogħol fuq proġett ieħor mill-programm Vjal Kulħadd. Fi triq Oskar Zammit, spazju ta' madwar 1600 metru kwadru ta' triq se jinbidlu fi spazju pubbliku modernu pedonali li minnu se jibbenefikaw l-istudenti u r-residenti. Il-proġettu maħsub biex jagħti priorità lil persuni li jimxu fil-waqt li jżomm il-parkeġġ fiż-żewġ titruf taż-żona sabiex tinżamm l-aċċessibilità għall komunità tal-madwar. Il-proġett se jara l-ħolqien ta' żoni ħodor ġodda, dawl pubbliku modern, Wi-Fi pubbliku, stands ar-roti, bankijiet u pavimentar bil-porfido. Isiru wkoll xogħlijiet infrastrutturali inkluż mains ġodda ta' drenaġġ tal-ilma kif ukoll ġibjun għal ġbir tal-ilma tax-xita li se jintuża għat-tisqija u t-tindif tal-ispazju pubbliku. Il-perit ta' Infrastructure Malta, Anton Zammit, spjega li f'din it-triq kien ilu jinħass il-bżonn li ma tibqax triq bil-vetturi, imma tinbidel fi triq pedonali fejn iż-żgħażagħ jistgħu jkomplu bl-istudji tagħhom b'mod informali. Iż-żgħażagħ li jkunu fis-sixth form jistgħu joħorġu hawn barra għandhom ukoll an open space fejn ikollhom ukoll ikomplu l-istudji tagħhom b'mod informali tista' tgħid. It-triq li mhux se tibqa' triq se tiġi kif qed diġà erja pedonali bis-siġar u bankijiet. Biss il-parking ukoll ħadd naħsiebu għaliex il-parking li ntilef se jingħata fit-truf tat-triq fuq din naħa u fuq in-naħa ta' warajja. Il-Ministru għall-Infrastruttura, Jonathan Attard, qal li l-Gvern qed ikompli jwettaq il-viżjoni tiegħu li qiegħed lin-nies fiċ-ċentru tal-investiment infrastrutturali. Qal li dan l-investiment jaqqad infrastruttura pubblika ta' kwalità ma' soluzzjonijiet ambjentali sostenibbli bilan li tejjeb il-kwalità tal-ħajja. Qed naraw li wettqu l-viżjoni tagħna bħala gvern dik li npoġġu lin-nies fiċ-ċentru tal-iżvilupp infrastrutturali ta' pajjiżna. Dan huwa parti minn sensiela Vjal Kulħadd li fih se nkunu qegħdin naraw proġett li se jagħti aktar żoni ta' rekreazzjoni. Is-Sindku tal-Imsida, Charles Salvaggi, qal li l-bidu tax-xogħlijiet huwa pass importanti. Żied li minnu se jgawdu r-residenti kollha tal-Imsida u b'mod speċjali l-istudenti f'żewġ istituzzjonijiet edukattivi fil-viċinanzi.